Minkejja l-pompi kollha, il-Gvern mhux jinvesti bisħieħ fil-qasam tal-isport. Dan kif l-estimi tal-budget iswed fuq l-abjad juru illi l-ispiża tal-Gvern f'dan is-settur qed tonqos. Fl-2024 l-ispiża tal-Gvern fl-isport kienet aktar minn 10,700,000 euro. L-ispiża tonqos għal 7,400,000 euro fl-2025 u issa l-estimi għall-2026 qed juru il-nefqa se tkun dik ta' 6 miljun euro. Tnaqqis ta' fondi allokati f'dan il-qasam b'aktar minn 4 miljun euro f'temp ta' sentejn. Iżda dan mhux biss, kif minkejja narrattiva partiġana u l-klim sabiħ min-naħa tal-amministrazzjoni laburista mad-dilettanti tal-karozzi brabta ma' trakka ta' ħalfar, l-investiment minflok jiżdied qed jonqos. Dan kif l-estimi għall-2026 qed juru illi l-Gvern alloka biss 400,000 euro propju għat-trakka ta' ħalfar. Bosta kienu dawk li kummentaw dwar din in-nefqa li, meta kumparata mal-miljuni ta' euro li huwa mbassra li se jkunu qed jiġu investiti f'dan il-proġett, dan l-ammont huwa biss persentaġġ żgħir. Għal-sant wieħed jasal għal konklużjoni awtomatika li kollox qiegħed jindika li l-proġett ta' trakka se jkun qiegħed idum ma jitlesta bil-perjodu jkompli jitwal kawża tan-nuqqas ta' serjetà u investiment tal-Gvern ta' Roberta Bela.